F'istqarrija l-Gvern qal li l-kap tal-Oppożizzjoni jaf li l-uffiċċju u l-kariga tal-Avukat Ġenerali huma protetti b'liġijiet speċjali li jiggarantixxu awtonomija u indipendenza sħiħa mill-Gvern tal-ġurnata. Dan għax is-sistema legali tagħna tipprovdi li l-Avukat Ġenerali ma jistax jitneħħa mill-kariga jekk mhux bil-vot ta' żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati u dan biex ikun assigurat li d-deċiżjonijiet jittieħdu mingħajr biża' jew favuri b'mod kompletament distakkat mill-Gvern tal-ġurnata. Il-Gvern qal li l-kap tal-Oppożizzjoni jaf li l-Avukat Peter Grech ilu jservi lil pajjiż b'mod impekkabbli u integru fih dan l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għal 33 sena u nħatar bħala Avukat Ġenerali fi żmien amministrazzjoni preċedenti. U inġust li tiġi attakkata l-integrità ta' Grech u l-uffiċċju tiegħu sempliċiment għal skopijiet ta' politika partiġjana. Il-Gvern kompla li qar minn hekk b'mod malizzjuż l-Oppożizzjoni qed twaddab diversi akkużi fil-konfront tal-Avukat Ġenerali dwar ħwejjeġ li hu prekluż milli jiddefendi ruħu dwarhom minħabba impedimenti legali jew etiċi mill-iktar serji. Biżżejjed wieħed isemmi li l-liġi li tirregola l-FIAU u li għaddiet fi żmien amministrazzjoni preċedenti tqis bħala rejat mill-iktar serju li wieħed jagħti kull tip ta' informazzjoni jew ta' spjegi dwar investigazzjonijiet li saru jew qed isiru minn dan l-uffiċċju. Il-Gvern temm jgħid li l-Oppożizzjoni għandha taġixxi b'maturità fil-konfront tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u tieqaf timmina din l-istituzzjoni tant importanti u kruċjali għal pajjiżna.